qed jgħidu ċ-ċuċati. Kienet din id-dikjarazzjoni li jagħmel il-Ministru tal-Intern Byron Camilleri ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet meta mistoqsi dwar il-kriżi li ġabet magħha l-isplużjoni fil-popolazzjoni. Frott l-istrateġija li adotta l-Gvern preżenti. Bil-Ministru Camilleri ma jagħti l-ebda pjan konkret dwar kif il-budget ta' tnejn indirizza l-kriżi tal-overpopulation illi ħakmet il-pajjiż. B'mod konkret dan il-budget kif se jkun qed jindirizza l-overpopulation? Naħseb illi il-Partit Nazzjonalista l-bieraħ ħareġ jgħid l-akbar ċuċata illi seta' jgħid. Għalilek qed insaqsi il-budget imniedi mill-Gvern. Issa jekk ma toġbokx il-risposta tiegħi dik affarijiet tiegħek. Ma' Net News l-istess Ministru ħarab milli jwieġeb dwar l-assess magħluqin madwar pajjiżna b'aktar minn 25 assa magħluqa f'lokalitajiet bħal Melliħa, Swieqi u l-Gargur, għad-detriment tar-residenti ta' dawn il-lokalitajiet. Hemm madwar 25 assa magħluqa. Totalment differenti minn qabel fej xi ħadd kien jitfa' pulizija waħdu ġo Assa bir-riżultat kien li r-rata ta' kriminalità kienet ferm ogħla milli dik illum. Kontinwament ikun hemm preżenza fil-komunitajiet. Xorta ma tlix li ma se jkun qed jinfetħu. Qed iwieġbek issa jew ħallini wieġbek jew nerġa' ngħidlek. Tkellem waħdek. Xorta ma tlix li ma se ħatiftħu u l-informazzjoni minn fejn ġejja. L-aħħar darba li ħawieġbek għaliex naħseb illi kontinwament tipprova twaqqafni għandek ir-risposta li tajtek aktar mistoqsijiet. Intant, il-Ministru Byron Camilleri stqar mal-medja li se jkun qed iħabbar skema ta' Labour Migration Policy, skema li se tkun qed twassal biex jinżammu aktar ħaddiema barranin f'Malta u f'Għawdex. Aparti minn hekk fil-budget ta' tnejn, il-Ministru Clyde Caruana rriċikla proposta brabta mal-Ministeru ta' Byron Camilleri fejn il-vittmi ta' violenza domestika se tingħatalhom panic button għas-sitwazzjonijiet perikolużi li jistgħu jispiċċaw fihom weda li kienet diġà saret u li qatt ma daħlet fis-seħħ.